Id-deputat nazzjonalista Jason Azzopardi saħaq li ma jiftakarx jekk qatt xi ħaġa mingħand il-grupp li kien imexxi Jorgen Fenek, is-suspettat mandant fil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia. Fu l-programm Extra mxandar fuq ix-xandir nazzjonali, Jason Azzopardi kien mistoqsi b'mod preċiż jekk qatt xi ħaġa, iżda viżibilment skomdu u mifxul, Jason Azzopardi qal li ma jiftakarx jekk qatt xi ħaġa. Bil-grupp li huwa kien CEO, int pereżempju qatt ma ħadd xejn minn għandhom pereżempju l daw il-grupp? Żgur mhux minn Jurgen Fenek. Le, mill-grupp, qed tistaqsi kif inkun preċiż bħala avukat jien. Qatt ħadd xi ħaġa. Ma niftakarx li qatt ħadd xi ħaġa. Qatt ma ħadd xi ħaġa. Fil-programm Jason Azzopardi reġa' nfixel x'ħin il-preżentatur staqsih dwar inkjesta dwar allegat frodi u korruzzjoni fuq affarijiet marbuta mad-Dipartiment tal-Artijiet meta Jason Azzopardi kien politikament responsabbli fi żmien Gvern Nazzjonalista. Allegazzjoni fuq frodi, fuq korruzzjoni, fuq trading in influence. Affarijiet tal-lens. Fi meta inti kont responsabbli politikament. Ilhom miftuħin, ma nafx ma tafx biha, ġifieri di. Kombinazzjoni kien fetaħa Ispettur Ferris, Jonathan Ferris, li din defendejt. Jekk tistaqsih jista' jgħidlek. Il-preżentatur Xavier Balza nfakru li din l-inkjesta ilha miftuħa 7 snin mingħajr ebda eżitu sa issa u qallu li din l-inkjesta dwar id-Dipartiment tal-Artijiet kienet infetħet mill-Ispettur Jonathan Ferris, l-istess persuna li mbagħad Jason Azzopardi mar biex jiddefendi. Qed nitkellem fuq inkjesta partikolari. Qed nitkellem fuq inkjesta partikolari li infetaħ mill-Ispettur Jonathan Ferris fuq il-lens fi żmien meta inti kont responsabbli mill-lens. Ma nistudix. Le, fiċ-ċert, jekk trid nistantik il-referenza, Għamel xogħlu, tajjeb. Le, l-inkjesta għadha miftuħa. L-inkjesta għadha miftuħa, 7 snin wara. Jason Azzopardi saħaq li l-inkjesti m'għandhomx idumu ammont ta' snin biex jingħalqu. Inkjesta bħal dik li jista' jkollok applikazzjonijiet politiċi. Inti daw ma taħsibx li għandhom ikollhom terminu bil-liġi. Mhux aċċettabbli le, illi jkun hemm inkjesti illi jdumu iktar minn ċertu ammont ta' snin. Fl-istess programm li għamel dik id-dikjarazzjoni dwar l-inkjesta pubblika fuq il-qtil ta' Daphne Caruana Galizia li fuqha kien hemm qbil anke mal-familja Caruana Galizia dwar it-termini u li din għandha tingħalaq sax-xahar id-dieħel, Jason Azzopardi qal mod ieħor. Qal li din l-inkjesta għandha tibqa' tisma' u spiċċa għeddet bil-fondi Ewropej u l-ħsara fuq Malta. U jwaqqaf il-faċilitajiet għal public inquiry ħajkollu konsegwenzi mhux sbieħ barra minn Malta, partikolarment wara dak il-vot li ittieħed illum propju dalgħodu fil-Parlament Ewropew fejn issa il-funding għal Malta, il-funding tal-finanzi Ewropej ġie marbut intimament ma' kemm Intant Jason Azzopardi spiċċa jibla kliemu meta ġie mistoqsi dwar allegazzjoni li jagħmel fuq l-attentat ta' serqa fil-bank tal-HSBC 10 snin ilu. Inti insinuajt b'iktar mod ċar li kien hemm Ministru tal-Gvern li kien involut fil-ħajst. Mod jiena. Inti repetejt. Jiena repetejt jew aħjar irreferejt għal dak li Vince Muscat il-koħħu qal fil-bidu ta' dis-sena l-Pulizija. Fil-programm tkellem ukoll il-Ministru għall-Ġustizzja Edward Zammit Lewis li aċċenna fuq l-ħtieġa li flok nispekulaw u nagħmlu l-konġetturi inħallu l-investigazzjonijiet isiru. Ma nagħmlux il-proċessi xi ħaġa tar-radio issib filgħodu, xi ħaġa illi nispekulaw u nagħmlu konġetturi għaliex hekk minflok inkunu qed ngħinu l-proċess, inkunu qed nimminaw l-istess proċess.